Malta qed tesperjenza waħda mill-aktar mewġiet ta' sħana estrema f'dawn l-aħħar snin, hekk kif is-Sibt it-temperatura laħqet rekord ġdid għax-xahar ta' Lulju ta' 43.3 gradi Celsius. Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku fih dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, din hija l-ogħla temperatura li qatt ġiet irreġistrata matul dan ix-xahar u qabżet ir-rekord preċedenti ta' 42.7 grad Celsius stabbilit 3 snin ilu. It-temperatura rreġistrata s-Sibt ibis nofs grad inqas mir-rekord nazzjonali assolut ta' 43.8 grad Celsius, irreġistrat f'Awwissu tal-1999. L-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija ħamra sħana filwaqt li tbassir jindika li t-temperaturi għolin mistennija jippersistu wkoll fil-jiem li ġejjin. Sa dan it-tant, l-awtoritajiet tas-saħħa appellaw lil pubbliku biex jieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa filwaqt li wissew li sħana estrema tista' twassal l-emerġenzi mediċi u saħansitra tpoġġi l-ħajja f'riskju. L-awtoritajiet qed iwissu biex fejn ikun possibbli in-nies jibqgħu f'ambjent imkessaħ bl-arja kkundizzjonata, jevitaw milli jesponu ruhom mix-xemx diretta u jixorbu ammont adekwat ta' ilma. L-awtoritajiet tas-saħħa appellaw biex tingħata attenzjoni partikolari lill-anzjani u persuni vulnerabbli, fosthom dawk li jbatu bid-dimensja li jistgħu ma jindunawx li qed ibatu minn dehidrazzjoni jew li qed ibatu minn sħana qawwija.